Jinsabu fl-aqwa tagħhom it-tejjiet marbuta mal-partita tant mistennija Malta-Ingilterra fis-16 ta' Ġunju. Wan jużi esperjenza qodwa fil-Ground Nazzjonali ta' Taqali fejn fehm aħjar il-ħidma ta' preparazzjoni li ssir u x-xogħol kbir ta' loġistika li tirrikjedi logħba bħal din. Fejn jidħol it-taħriġ fiżiku it-tim nazzjonali tal-kbar għaddej b'taħriġ kontinwu ta' kuljum. Iżda li l-in mit-taħriġ fiżiku l-logħba bħal din tirrikjedi organizzazzjoni kbira li tinvolvi kemm lill-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol kif ukoll entitajiet oħrajn bħall-Pulizija, il-Protezzjoni Ċivili, it-Trasport Pubbliku, l-Isptar Mater Dei u entitajiet li jieħdu ħsieb it-tindif u s-sigurtà privata. Id-Direttur tal-Football Operations tal-MFA, Stephen Azzopardi, spjegalna l-ħidma li ssir minn ġimgħat qabel biex kull organizzazzjoni u entità tifhem l-irwol tagħha f'attività bħal din. Aħna rridu nqisu li inti tipprepara kemm l-art fej ħajjilagħbu l-players, il-pitch, il-nifsu, għandek l-stands, għandek il-toro, għandek il-parkeġġi, għandek l-aspetti mediċi, għandek l-aspetti ta' ospitalità, il-kontrattur tal-bar. Tant hemm affarijiet li inti meta it-tindif kemm qabel u anke waqt il-partita nifisha aħna nesiġu li it-tindif jiqbad anke waqt il-partita nifisha rridu nqisu jkun hemm kwantità kbira ta' spettaturi. Hemm ħafna xogħol li jinvolvi anke ħafna dipartimenti f'dan l-assoċjazzjoni li jridu jaħdmu flimkien ukoll biex idealment naslu għal partita bħal li l-aktar preparati kemm nistgħu. Il-partita li se tintlab nhar il-ġimgħa 16 ta' Ġunju se ssir bħala parti mill-logħb tal-kwalifikazzjoni tal-Euro 2024. F'pajjiżna bħalissa un uffiċjali mill-UEFA li qed iwettqu l-assessjar meħtieġ fil-ground fejn se tintlab il-logħba biex ikunu ċerti mis-sigurtà tal-pitch għall-plejers. Konsulent tekniku barrani qalilna li tim sieħ jintbagħat mill-UEFA f'kull pajjiż Ewropew lilin fejn ikunu se jintlabu l-logħbiet. The pitch tests and things that we kind of look at are surface hardness, so how firm or soft the surface is, the moisture levels. Obviously that helps with grass health as well. And then things like the biggest one is probably player traction. So we want to kind of make sure basically the pitch is going to hold together and as strong as possible so the players kind of feel 100% safe on it really. They can kind of play the way they want to play on it. Kull logħba internazzjonali li tintlab f'pajjiżna ġib magħha l-kriterji partikolari tagħha. Iżda dawn jiżdiedu meta jiġu timijiet li joħolqu interess ikbar bħal meta fl-aħħar xhur ġew Malta t-timijiet tal-Italja u ta' Spanja. Skont id-Direttur tal-Football Operations tal-MFA, l-ikbar interess mill-poplu Malti intwera malli tħabbar li ġej Malta it-tim Ingliż. Il-tim Ingliż għandu ġibda kbira kemm mill-poplu Malti li jieħu pjaċir kemm jara tim nazzjonali Malti jilgħab kontra l-Ingilterra kif ukoll jara dawn l-istirel l-Ingliżi jilagħbu, imma anki min-naħa ta' supporters Ingliżi. Ġifieri aħna marfin li l-parti allokata lit-tim nazzjonali Ingliżi supporters tagħhom kellhom talba kważi doppja l-FA Ingliża ta' dak li aħna stajna ntuhom mbagħad kellhom jagħmlu draws, etc. Is-sigurtà f'logħba bħal din tkun l-ikbar priorità. Dakinhar tal-logħba se jkun hemm ċentru biex minnu jiġu koordinati s-servizzi mediċi u ta' sigurtà ħalli kulħadd ikun jista' jgawdi l-atmosfera mill-isbaħ b'serħan il-moħħ. Fiduċjuż li bix-xogħol li qed jagħmel kulħadd naslu biex kif għadna nkunu preparati għal din il-partita tant mistennija.